Il-ħamis kien l-ewwel jum ta' azzjonijiet industrijali min-naħa tat-tobba, azzjonijiet li kif spjegat il-mam se jibqgħu fis-seħħ sakemm il-gvern jibqa' jwebbes rasu u ma jwaqqafx l-attivitajiet tal-mazza. Id-direttivi tat-tobba jinkludu l-eluq tal-bereġ u wħud mill-polikliniċi, il-posponimenti tal-appuntamenti tal-outpatients f'Malta u f'Għawdex, kif ukoll il-posponiment ta' operazzjonijiet mhux urġenti u l-ultrasounds, l-appuntamenti tad-diabete u appuntamenti mediċi oħra. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija rrapportat li madwar 900 tabib segwew l-azzjoni industrijali. Il-mam qed tgħid li sakemm il-gvern jibqa' jwebbes rasu u jħalli l-attivitajiet tal-massa dawn l-azzjonijiet se jibqgħu fis-seħħ għal żmien indefinit. Jirriżulta li nuqqas taqbil bejn il-gvern u t-tobba feċ minħabba l-organizzazzjoni tal-parties u t-tiġijiet u l-mam ma kellix alternattiva oħra ħif li tieħu azzjonijiet industrijali. Fl-aqal l-assoċjazzjoni kellha mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, it-tobba proponew li t-tiġijiet isiru b'limitu ta' 100 persuna u kulħadd ikun bil-qiegħda, iżda l-kabinett ma qabilx ma' din il-proposta. Fejn jidħlu l-parti sida li l-gvern ukoll qed jibqa' jsabbat saqajh u bl-ebda mod ma jrid li jiżdiedu restrizzjonijiet jew saħansitra jitwaqfu. Il-President tal-Mam Martin Balzan qal huwa naċċettabbli li ħaddiema tas-saħħa qed jissugraw ħajjithom sabiex jiggwadanjaw ftit nies. Intant dawn id-direttivi tat-tobba waslu għal attakk qalil mill-ogħla esponenti tal-gvern fosthom id-deputat Glenn Bedingfield u l-MP Alex Agius Saliba li qed jippruvaw jittimbraw l-azzjonijiet tat-tobba bi skopijiet ulterjuri. Agius Saliba saħansitra qal li l-mam trid tiskurja punti politiċi għad-dettriment tal-pazjenti tagħha.